Għandna bżonn eżisti anke bi-sforzi li qed isiru f'pajjiżni fid-djoċesijiet tagħna ta' komunitajiet żgħar li qed jimbtu ħalli jkunu momenti fejn il-poplu Nisrani jkun jista' jintaqa' u jaqsam l-esperjenza tal-Alla. Mela qedna l-kelma, qedna l-Ewkaristija, qedna l-komunità, imma aspett ieħor eżisti, ir-raba' aspett ta' kif nistgħu niltaqgħu mal-mulej u nħarru jintaqa' magħna hija l-foqra. Hija l-foqra. Il-foqra li Ġesu għalilna kull ma tagħmlu m'għaliex kienu fuq żawħut qed tagħmluh miegħi. Mela l-laqgħa mal-fqir mhix filantropija jinnuħu pjaċir lejn il-minu fqir, hija ħaġa tajba. Però daħna qegħdin ngħidu l-konverżjoni mit-tajba l-qaddis. Konverżjoni fil-Knisja, ġifieri ma nistgħux nagħmlu t-tajjeb biex nagħmlu t-tajjeb. Imma irridu niltaqgħu ma' Kristu fil-foqra u nħallu l-Kristu jiltaqa' magħna u nħallu Kristu jiltaqa' mal-faqar tagħna permezz tal-fqir. Ma nistax ma nsemmix żewġ eżempji kbar kolossali fil-Knisja, San Franġis d'Assisi u Madre Teresa, it-tnejn li huma San Franġesk il-Lebrużi ġewwa Assisi, Madre Teresa il-foqra ġewwa Kalkata, kif verament fihom iltaqgħu ma' Ġesu dawn iż-żewġ qaddisin. Tista' tkun l-esperjenza tagħna wkoll illum. Niftħu qalbna beraħ l-Kristu, ġifieri niftħu qalbna beraħ l-foqra. U f'dan id-daw li anke l-emejl ta' karità li aħna nagħmlu matul ir-Randan mhux qed nagħtu xi ħaġa miżejjed imma hija laqa ma' Kristu. U allura trid tkun laqa ferriħija, laqa ġeneruża, mhux se nitlef imma hija din laqa mal-mulej li hija tant sabiħa permezz tal-fqir. U l-aħħar punt eżistijaj li xtaqt naqsam magħkom illum ta' kif anke f'dan iż-żmien nistgħu niltaqgħu ma' Ġesu hija id-tbatija. Id-tbatija mhux li nagħmlu aħna, id-tbatija tiġi fuqna fil-ħajja tagħna li tista' tkun mezz ta' laqa ma' Alla. Kemm intqajt ma' nies eżistijaj li għaddew mument qiebes tal-ħajja tagħhom u kienu umli fetħu qalbhom għall-Kristu. Għas-super fid-tbatija tbedu minn Alla. Għall-umli id-tbatija hija laqa ma' Alla. Mela l-problema mhijiex fis-sofferenza, il-problema hija fil-qalb tal-bniedem. Il-bniedem umli anke fis-salib jiltaqa' ma' Ġesu fuqu. Is-superf fis-salib jisfida l-Kristu biex jinżel minnu kif għamlu s-soldati lil Ġesu fuq il-Kalvarju. Allura iva, il-laqa ma' tbatija eżistijaj tista' tibdel u tkun mezz ta' konverżjoni u laqa mal-mulej fil-ħajja tagħna. Hija l-eżistijaj hija xewqa vera tiegħi illi matul ir-Randan li se neħtlu fih bħala nsara fil-Knisja ikollna din l-esperjenza vera ta' Ġesu illi tibdilna b'mod personali, iġġib bidla fil-qeħnet fina ħalli ġib konverżjoni fil-Knisja.